Ir-reżin hu materjal differenti mill-oħrajn bħal meta ngħidu aħna l-canvas u bniezel differenti. Għandu ch-challenges tiegħu imma naħseb għal artist li jpinġib qalbu il-moviment tar-reżin ifisser biss perfezzjoni mill-isbaħ. Għalija r-reżin inħoss li jinqasam fit-tnejn, hemm il-parti teknika u l-parti artistika u kreattiva. Il-parti teknika u proċess twil u li ddum biex tidra l-ħidma ta' kif taħdem ir-reżin. Naħseb li tara kemm tara videos u tisma' pariri minn artisti oħra l-iktar mod li titgħallem hu mill-iżbalji tiegħek stess. Ma' żmien però tibda tidra ħafna aktar il-mod tal-proċess tar-reżin u ħafna żbalji ma tibqax tagħmilhom u tinduna kemm kollox fih il-proċess tiegħu u anke kif taqbed sempliċement tazza u tferra jagħmel differenza. Ir-reżin hu magħmul mir-reżin u l-hardener li huma żewġ elementi li jitħaltu flimkien. Ir-reżin huwa materjal trasparenti li jista' jintuża waħdu għal xi top coats, però tista' żżid miegħu pigments li huma żeba forma ta' trap jew inkella żeba likwida biex toħloq kuluri li trid. Il-proċess tal-ħidma nagħmluh aħna mill-bidu sal-aħħar li hija xi ħaġa vera speċjali għalija. Li l-ewwel nibda niddisinja id-disin li rrid tal-injama fuq karta. Imbagħad missieri jgħinni billi jaqta' li l-injam bid-disin li nkun iddisinjajt. Imbagħad ommi tgħinni billi tagħmel l-ostru u l-verniċ fuq l-injama. Nagħmlu hekk kien għaliex l-injama meta tkun għadha ħajja tixrob ħafna. Allura bil-ostru u bil-verniċ nagħlqu l-pori u r-reżin ikun jista' jinħadem fuqha. Apparti minn hekk ovvjament il-kulur tal-injama jiġi ħafna isbaħ u joħorġu anke l-vini tal-injama. Ix-xogħol jiġi ħafna isbaħ minn meta tkun injama naturali mingħajr kulur u xejn. Wara li tinħadem l-injama u titlesta mill-verniċ u mill-ostru, inkun nista' nibda naħdem bir-reżin. Il-proċess tar-reżin jitħallas ir-reżin u l-hardener bir-ratio kif suppost. Importanti ħafna illi nkun preċiża ħafna fl-ammont illi nħallat. Jekk qed ngħidu 1:1, importanti li jekk nkejjel 100 ml reżin ikolli 100 ml hardener u mhux l-ebda kejl ieħor. Inħallat sew ir-reżin u l-hardener flimkien. Importanti li jitħaltu sewwa minn kull imkien, tibqa' ddawwar u tara li vera tħaltu kemm minn isfel għal fuq, l-lemin u xelluk u tagħmel hekk għal 3 minuti mill-inqas. Wara dan, ir-reżin ikun lest biex jintuża. Ir-reżin ikun għadu trasparenti u nkun nista' nużah bħala top coat, imma jekk ovvjament ħafna drabi jiġri nkun nixtieq inħaltu b'xi kuluri għandi kemm il-pigments li huma żeba forma ta' trap u żeba likwida. Forsi xi ħaġa li ħafna nies ma tantx jafu li jiena nuża 5 kuluri biss.
apparti il-gold u s-silver. Nuża l-primary colors, l-aħmar, il-blu u l-isfar f'shades differenti, imbagħad l-abjad u l-iswed. B'dawn il-kuluri nkun nista' noħloq kull kulur li nixtieq. Il-kuluri li varjaw, nista' nkun nesperimenta kemm nista' u bekk joħroġ ir-riżultat finali. Apparti minn hekk, meta nkun qed naħdem fuq tfinġija ta' ċertu kobor, is-sabiħ tagħha hu li nkun nista' nagħmel ħafna layers differenti. Joħroġ anke ċertu depth minnha ta' tfinġija u anke nkun nista' l-kuluri jvarjaw skont il-livell tagħhom. Lanqas għandi kulur favorit. Minn mindu kont żgħira kienu jistaqsuni li mu l-kulur favorit tiegħi, jisni minn dejjem kont neħel. Inħoss li għalija l-kuluri qishom it-tfal tiegħi u lanqas nista' nażel bejniethom. Nuża l-kuluri kollha tista' tgħid, però mhux fl-istess ħin lanqas, għax skont il-burdata li jkolli tirrifletti mbagħad l-arti u tpinġija li noħroġ. Kollox jinspirani. Nispira ruħi minn affarijiet ta' madwari, dak li nisma', esperjenzi li nkun għaddejt minnhom, però mhux kollox jinspirani bl-istess mod, imbagħad dan joħroġ ir-riżultat tiegħu skont it-tpinġijiet li nkun qed nagħmel. Ġieli jiġi żmien fejn qisu ma jkunx jistgħu jiġuni idejat ġodda u neħel ftit, imma din xi ħaġa normali ħafna għall-artisti. Imbagħad jiġi żmien fejn ma nkunx nista' nieqaf naħseb f'idejat ġodda u nikkrea tant laqas inkun nista' norqod bil-lejl bl-eċitament biex inkun nista' nikkrea xi ħaġa ġdida. Dak hu s-sabiħ tal-arti. Importanti ħafna li x-xogħol ikun livellat. Jekk ma jkunx livellat ix-xogħol li jispiċċa jiġri r-reżin jersaq fuq ġenb wieħed. Allura niċċekkja ħafna xogħli qabel nibda nara li għad l-livell u dik hija xi ħaġa li vera importanti għalija. Apparti minn hekk, meta nkun qed naħdem, importanti wkoll li x-xogħol ma jmiss mal-mejda. Namlu fuq xi ħaġa għolja biex meta jaqa' r-reżin ma jaqax u jmiss mal-mejda għax meta jinxef jispiċċa jeħel kollox flimkien. Ġieli naħdem fuq arloġġi, platters, trays u wara li naħdem fuq dik l-injama nibda billi nħallat ir-reżin bir-reżin u l-hardener, inħaltu f'kontenitur tal-plastik importanti għax inkella r-reżin jeħel kif edna qabel mal-oġġett li jkun ħajmiss u nħaltu blodda tiegħi ġol kontenitur. Wara li nkun ħallattu sewwa ħafna naqilbu fit-tazzett skont kemm irrid kuluri differenti, nuża tazzett differenti u inħallat ammont żgħir ħafna ta' kulur mar-reżin u l-hardener u nerġa' nħallat sew. Importanti 3 minuti kull darba biex ir-reżin u l-kuluri jitħaltu flimkien. Wara li jsir hekk inħallas il-kuluri flimkien fuq l-injama u joħroġ ħafna drabi l-effett waħdu ta' dak li nkun nixtieq.
Ili nipprattika l-arti minn mindu kelli 5 snin. Inħoss li l-arti dejjem kienet xi ħaġa fija, jista' tiġini naturali li impinġi. Fil-bidu tas-sena l-oħra kont bdejt nara xi videos kif jinħadem ir-reżin u l-proċess tar-reżin. Imbagħad darba minnhom kont mort f'ħanut tal-arti biex nixtri xi materjal għal tpinġija fuq kanvas. U rajt ir-reżin u qed nixtrih nara biex jinvolvi l-proċess. U ngħid il-verità l-bidu għarraq naqra bija ma kontx naf kemm hu diffiċli li taħdem bir-reżin. Hemm ħafna fatturi, hemm bħat-temp li jista' forsi ma jgħinekx daqshekk u r-reżin bħala materjali ħammeġ ħafna, però r-riżultat huwa wieħed inkredibbli. Minn mindu kont żgħira kont inħobb impinġi u nikrea affarijiet ġodda. Missieri jħobb ħafna jaħdem bix-xogħol tal-idejn u ommi għalkemm ma tpinġix xorta nqisha bħala persuna kreattiva ħafna u naħseb minn hemm bdiet l-imħabba tiegħi lejn l-arti. Insib ħafna appoġġ minn tal-familja, speċjalment meta tiġini xi idea ftit stramba u straordinarja, pjuttost iħeġġuni biex naħdem fuqha. Fil-waqt il-parti teknika fija tagħha naħseb l-isbaħ parti dik il-parti tal-kreattività fejn tkun nista' nisprimi ruħi bl-arti u bid-disinju u l-kuluri. Apparti li nindaħħal ħafna kuluri fl-arti tiegħi xorta waħda fi ħafna ħsieb u l-proċess jinvolvi ħafna ħin u jirrikledi ħafna xogħol. Mhux sempliċement tpoġġi l-kuluri ħdejn xulxin, li tittipjana kemm ammont ta' kulur titfa' ħdejn ieħor u anke limm kuluri ħatusa. Naħseb dik hija l-isbaħ parti fix-xogħol. Meta nkun ħanaħdem ir-reżin u jekk ikun hawn xi persuni madwari wkoll importanti ħafna li nilbsu il-maskla u nieħdu l-prekawzjonijiet kollha. Dan għaliex il-materjal u l-kimiċi tar-reżin ħażin ħafna n-nifs. Allura importanti ħafna li nilbes il-maskla. Apparti minn hekk l-arja tkun ventilata wkoll u jkun hawn il-bibien miftuħin fil-kamra. Ukoll ir-reżin bħala materjal iħammeġ ħafna u jweħħel. Għalhekk nilbes lingwanti importanti għax anke jaf jikkawża xi irritazzjonijiet fil-ġilda. It-temp jagħmel parti kbira mix-xogħol. Jekk tkun ħafna sħana, il-materjal ma jħallikx taħdem għax jaqgħad malajr u ma tkunx tista' tkompli taħdem kif tixtieq. Mill-banda l-oħra tkun ħafna kesħa, il-proċess jitwal u l-materjal idum biex jinxef. Għalhekk it-temp naħseb fattur importanti ħafna u tirtoq attenta minnu, però ma' żmien tibda tidra meta għandek taħdem u meta l-imġurnata tista' u l-imġurnata ma tistax ukoll. L-umdita ta' Malta taffettwa wkoll. Wara li nkun ħdimt bir-reżin, waqsa kemm ikun qed jinxef importanti ħafna li x-xogħol jitatta. Jitatta b'xinet tolja li ma tmiss mal-reżin u mal-injama u ikun motti sew. Importanti għax l-arja waqt li jkun qed jinxef jekk ikun hemm xi tibdil tal-arja, forsi xi trapiti, anke xi insett, xi nemusa jew dubbiena, importanti li ma jmissux mar-reżin. Għalhekk nagħti x-xogħol u bekk inħallih jinxef ikun jista' jinxef tajjeb ħafna. Il-flow tar-reżin hi waħda naturali.
Qed ngħid hekk għaliex waqt li jkun qed jinxef ir-resin waħdu jibdew joħorġu ċertu disini u effetti differenti u jinħalaq ċertu disin partikolari kif qed taraw. Għalhekk qabel ma nibda naħdem importanti ħafna nippjana kif ħanqiegħed il-kuluri ħdej xulxin biex ikolli idea waqt li jkun qed jinxef il-proċess kif ikunu ħajoħroġ ir-riżultat. Ir-resin iħallik tuża materjali differenti miegħu. Xi ħaġa li nħobb ħafna nuża jien huma l-gold u silver leaf. Huma folja vera rqiqa li anke bin-nifs ta' fit-tiru tittoqgħod vera attenta u nkun paċenzjuża meta nużaha. Nkun nista' ninkorporaha mar-resin. Hi xi ħaġa li n-nies vera jħobbu u xi ħaġa li toħloq stil differenti u sabiħ immens. Apparti minn hekk nużaw ukoll fjuri li jitpoġġew fuq ir-resin u jingħataw coats differenti u jagħmlu sabiħ kemm effett ma' kuluri, ġieli fuq it-trasparenti jew kuluri solidi, joħorġu stil vera oriġinali. Qabel ma kont naħdem bir-resin, kont nifoka ħafna fuq iż-żeba taż-żejt u acrylics, watercolors. Fihom is-sabiħ tagħhom ħafna wkoll għax ir-riżultat huwa wisq differenti mir-resin. Tista' tagħmel ċertu preċiżjonijiet, tidħol f'ħafna aktar dettall, toħroġ portraits, il-features tal-wiċċ u minn dawn il-materjali tallimt ħafna fuq ir-resin, għalmuni l-imkuluri nista' nuża, it-teorija wara dak kollu li nista' noħroġ. Imbagħad ir-resin fih is-sabiħ tiegħu wkoll għax il-riżultat l-ebda riżultat ma jiġi bħal ieħor. Bħalissa naħdem fuq ħafna proġetti ġodda, wieħed minnhom hu li nippreserva l-fjuri u nikkombinhom mar-resin. Il-proċess li tippreserva l-fjuri wieħed li jħodlok ħafna żmien ukoll ma vera xi ħaġa sabiħa.
L-iktar ħaġa li qed nifoka fuqha hija li l-arus u l-arusa waqt iċ-ċerimonja tat-tieġ mill-bukett tal-fjuri nippreservah, imbagħad nikkombinah fuq platters, trays, arloġġi, coasters, dak li jixtiequ huma. Hija xi ħaġa sabiħa ħafna għax jisni nara li r-reżin jagħtik l-abilità li twaqqaf il-ħin u tgawdi l-memorja għal tul ta' żmien. Sabiħ tar-reżinu li l-ebda arti ma tiġi bħall-oħra. L-riżultat tar-reżin jekk tipprova kemm tipprova biex tagħmel l-istess riżultat ma jirnexxilekx, anke jekk tipprova bl-istess kuluri u tagħmel l-istess disinji, ir-riżultat dejjem jiġi uniku. Dik vera xi ħaġa sabiħa dak li jkun meta jkollu xi biċċa arti magħmula bir-reżin tkun taf li ħadd ieħor m'għandu bħalha. L-arti għandha tirrifletti l-personalità u l-karattru tal-persuna li tkun ħażomma u anke l-ambjent li fih tkun ħadd titqiegħed. Irid ikun hemm konnessjoni bejn l-arti, l-artist u min ħajjixtriha. Importanti ħafna lija li l-arti tħalli impatt fuqek u fuq l-udjenza li ħadd tapprezzahha. Meta nkun qed naħdem bir-reżin inħossni qisni qiegħda f'dinja oħra, il-bogħod minn kollox u nħoss qisni nkun nista' niffoka fuq dak il-prodott li qed naħdem biss. Li nixtieq mill-arti tiegħi li meta tħares lejha toħloq ambjent ta' ċertu spiritwalità u enerġija. L-istess enerġija li biha nkun krejajt dik it-tpinġija. Meta xogħli jkun ħalla dan l-effett, naħseb inkun wasalt fejn nixtieq bl-arti tiegħi u dak huwa l-akbar sodisfazzjon għalija.